Iktar minn 1500 pulizija f'pajjiżna ilhom is-snin jitolbu lill-Gvern biex iħallasom għal overtime li jmur lura sal-1993, ħlas li sal-lum baqgħu mingħajru. Hekk kif il-Gvern qiegħed jibqa' jirrifjuta li jħallasom ta' dan ix-xogħol, il-pulizija għamlu anke żewġ protesti ġudizzjarji fil-qorti fejn qegħdin jgħidu li l-Gvern suppost huwa mudell għal min iħaddem u ma jistax jibqa' jġib pruħu hekk magħhom. Il-membri tal-korp qegħdin jgħidu li l-aġir tal-Gvern jikser ftehim li kien sar fl-1993. Quddiem din is-sitwazzjoni il-Ministru tal-Intern Carl Mifsud Bonnici qiegħed jgħid li s-sitwazzjoni hija kkumplikata ħafna. Sinjura, il-ħaġa hija komplikatissima kif inti tista' timmaġina. Is-sitwazzjoni mhijiex ċara u tonda, anzi hemm ħafna diffikultà fl-interpretazzjoni tagħha. Fl-istess ħin iżda Carl Mifsud Bonnici li dwaru fil-jiem li ġejjin ser tibda tkun diskussa mozzjoni mresqa mill-Oppożizzjoni qal li jemmen li fil-qrib jista' jasal għal konklużjoni dwar il-kwistjoni tal-leave. Però għaddew diskussjonijiet u saret laqgħa wkoll mal-Malta Police Association fuq di u jekk il-bambin irid fil-jiem li ġejjin inkunu nistgħu nikkonkludu. Madankollu ta' fema differenti minn Carl Mifsud Bonnici u l-Prim Ministru Laurence Gonzi li jemmen li l-Gvern m'għamel xejn ħażin u li huwa improbabbli li jkun hemm iħlas tal-overtime. Ma jistax ikun li fit-19 sena għamilna kollox ħażin, ħadd ma protesta, ħadd ma appella, is-sistema effettivament ħadmet tajjeb u fejn hemm xi issue ta' xi overtime li hu vera jirriżulta li ma tħallas skont kif stabbilit 19 sena oħra, allura f'dak il-każ inħallsuh dak l-overtime però ma jidirx li huwa hekk. Jiena